Fħal ormi minjatura partikolari ta' knisja dedikata lil San Bastjan li tinsab f'Barax, hi parti minn ħidma artistika frott il-passjoni ta' żagħżugħ ormi b'isem ta' Josue Spiteri Magri u spjegalna l-istorja mill-bidunet kif din il-minjatura saret proprjetà tal-familja. Din il-minjatura nġibet minn Birk il-Kara. Ġiet hawnhekk kienet mibnija b'mod differenti bħala struttura u hekk u mbagħad ħadniha għand il-Mastru Daxxa Ċarli Dingli. U fuq disin ta' missieri Charlo Spiteri Magri u tista' tgħid kif qed taraw llum. U għalilna li din il-minjatura tintrama bejn 14 u 20 ta' Jannar għal-festa titolari u għal-festi ta' matul is-sena li jinkludu l-miliet rajtu l-ġimgħa l-kbira. Bħala li nixtieq jisni dejjem iżżid fiha. Iżid l-iskultura bħal mett u issa meħsibna li nżidu aktar damask mal-pilastri biex fil-festa kun iktar imżejna x'meta għandek damask hija xi ħaġa sinjura. Għall-festa ta' dis-sena għamilna setlina f'ġodda, għamilhomna ninu ta' żurrieq u dejjem inżidu. Daħħalnet Josue spjegalna l-proċess u l-ħin biex tintrama din il-minjatura. Għandek jisek minn wara ġimgħa wara l-miliet sa l-14 għaddej, u mbagħad fil-ġimgħa tal-festa tibda toħroġ affarijiet li huma aktar rikki, pereżempju toħroġ il-kanopew jinħareġ it-tieni tridu tal-festa, jiġi l-ħamis tal-festa bil-ventar tal u t-tapit, ir-rakmati, joħorġu l-istandarti l-erba l-ewwel tridu. Fin-niċċa tintrama l-ġelandra u l-fidet tal-festa u hekk dejjem għaddej fiha. Mbagħad għandek pereżempju mbagħad lejlet il-festa joħorġu trajbi nsejħulhom aħna bil-fjuri u hija tradizzjoni antika. U lejlet il-festa wkoll fis-solennità f'nofsinhar jitnaħħa l-art tal-mejda jitnaħħa minn ġurnata qabel il-ġimgħa fil-għaxija għall-solennità tal-festa.